Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Ġie ffirmat ftehim ieħor bejn il-Gvern, il-Forzi Armati ta' Malta u l-General Workers Union, ftehim li jfisser investiment tal-fuq minn €2 miljun fuq sentejn għas-soldati kollha mill-gradd ta' Maġġur sa' Gunner bħala kumpens finanzjarju għax-xogħol li jwettqu fl-extra duties. Dan l-aġġustament joħroġ minn klawżola ta' reviżjoni fil-ħlas tal-extra duty wara l-ewwel ftehim settorjali tax-xorta tiegħu għas-soldati tal-Forzi Armati. F'dan il-kuntest, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri qal li l-Gvern qed jibqa' jonora kull klawżola ta' kull ftehim kollettiv iffirmat fl-aħħar snin. Saħaq li qed jiġu investiti l fuq minn €15 miljun fis-sena għal 5 snin għal 5,000 ħaddiem li jservu fil-Pulizija, fis-sistemi korrettivi fil-Protezzjoni Ċivili u fil-Forzi Armati. Dan huwa pass ieħor importanti favur aktar drittijiet, favur aktar kundizzjonijiet għal ħaddiema kollha tal-korpi dixxiplinati ta' pajjiżna. Il-Ministru spjega wkoll li l-ewwel ftehim kien sar għall-uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija u mbagħad infirex għal kull korp dixxiplinat ieħor. Għaldaqstant hekk kif dis-sena jgħaddu l-5 snin stipulati bil-ftehim għall-Pulizija u ħerqan biex jiġi konkluż ukoll ftehim ġdid għal salarji u kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar għall-istess Pulizija. Il-Ministru Camilleri afferma s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li fl-aħħar snin ġew siġillati 8 ftehimiet kollettivi fih dan il-Ministeru bi3 oħra fi stadju avvanzat li jiġu konklużi għal benefiċċju tal-ħaddiema kollha. Fid-dawl ta' dan kollu l-Gvern u kommess li ma jieqafx jinvesti fil-ħaddiema tal-korpi dixxiplinati biex Malta tibqa' pajjiż sikur b'servizz aħjar għan-nies, temm jgħid il-Ministru Camilleri. Minnaħa tiegħu s-Segretarju tal-General Workers Union tat-taqsima tal-korpi dixxiplinati, uffiċjali tas-sigurtà u l-infurzar tal-liġi Teo Vella qal li l-ħaddiema tal-korpi dixxiplinati bħalma huma s-soldati jistħoqilhom kumpens finanzjarju sostenibbli għax-xogħol li jwettqu. Ħajkollhom żieda ta' medja ta' 17% fl-extra duty allowance. Ovvjament dan ma jfissirx illi mhux se ntejbu aktar kundizzjonijiet fis-snin li ġejjin.